L-għodwa tajba. Illum is-Sibt 5 ta' Ġunju il-Knisja tfakkar lil San Bonifazju, isqof u martri. Nilqakom għall-Quddiesa Rożarju mmexxija mill-Patri Karmelitan Viktor Paul Farrugia li ġie ordinat saċerdot 12 sena ilu. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu tqanqal bl-imħabba l-ġenerożità tal-Armla li għalkemm tefet ftit ċenteżmi fl-offerti, tefet kull ma kellha. Li tkun ġeneruż skont Ġesu huwa li tagħti dak kollu li għandek: il-ħin, l-enerġija, l-impenn u kull aspetti ieħor f'ħajtek. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla laqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Jeżis miġburin għaċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija fit-tifkira ta' San Bonifazju isqof u martri illi kien missjonarju fil-Ġermanja fejn xandar il-kelma ta' Alla, imma dan ukoll waslu biex jagħti ħajtu għall-fidi tiegħu. Nitolbu lil Mulej bl-interċessjoni ta' dan il-Qaddiż biex aħna wkoll fl-ambjenti kollha tagħna nkunu missjonarji u nwasslu l-kelma tagħna bil-kliem imma fuq kollox bil-Emil. Għalhekk biex niċċelebraw sewwa u kif jixraq din l-Ewkaristija jew narfu ħtijietna u nindmu minnhom. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għad nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-Emil, billi ħallejt tmirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, il-anġli u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Atina Mulej l-għajnuna bit-talb tal-martri San Bonifazju li jgħallem il-fidi tiegħek u taxxida għalija bit-tixrid ta' demmu. Għamel aħna wkoll inżommu sħiħ fl-istess fidi u b'qalbna qawwija nisqarruha bl-Emil. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jissalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Tobit. F'dak iż-żmien, malli għaddiet il-festa tat-tieġ, Tobit sejjaħ lil Tobija ibnu u qallu: Ibni, qis li tħallas kont ma' ħaqqu lil dak ir-raġel li ġie wasslek u għatih xi ħaġa aktar. Imbagħad sejjaħlu qallu: Nofs kull ma ġibtilna miegħek, ħu tiegħek bi ħlas. Ħudu u tista' tmur bis-sliem. Rafel imbagħad sejħilhom bil-moħħbi u qalilhom: Birku lil Alla u faħruh quddiem il-ħajjin kollha għal ġid kollu li għamel magħkom biex iberkuh u jannu għana ta' tifħir fġieħ ismu. Xandru mal-bnedmin kollha kull ma għamel. U għatuh ġieħ, titnikrux biex tfaħruh. Tajjeb li wieħed iżomm moħħbi is-sigriet tas-sultan, iżda unur li wieħed ifaħħar u jxandar l-opri ta' Alla. Għamlu t-tajjeb u ma jilħaqkom ebda deni. Aħjar it-talb bil-qalb
u l-karità bis-sewwa milli għana bid-dnewwa. Aħjar tagħti il-karità milli taħżen id-deb. Il-karità teħilsek mill-mewt u tnaddaflek minn kull dnub. Dawk li jagħmlu l-karità jintlew bil-ħajja. Dawk li jagħmlu d-dnub u l-inġustizzja huma l-edewwa tagħhom infushom. Irrid ngħidilkom is-sewwa kollu u ma naħbilkom xejn. Diġà raftkom tajjeb li wieħed iżomm moħħbi s-sigriet tas-Sultan, iżda unur li wieħed ixandar l-opri ta' Alla. U issa, meta intu Sara kontu titolbu, jien kont inwassal it-talb tagħkom quddiem il-Majestà tal-Mulej u nfakru fih. Meta kont titfen il-mejtin, kont nagħmel l-istess. Meta int ma qatx taħsibha darbtejn biex tqum, tħalli l-ikel u tmur tkeffen il-mejjed, jien kont mibgħut biex inġarbek. U issa Alla bl-istess mod batni biex infejjaq lilek u lil Sara, mart ibnek. Jien Rafel, wieħed mis-7 anġli li qegħdin quddiem il-Majestà tal-Mulej u nistgħu nersqu lejh. Issa birku lil-Mulej fuq l-art, faħruh lil Alla. Jien tilant minn batni, iktbu kull ma ġralkom. Kif qalek, ola l-fuq. Il-kelma tal-Mulej, inroddu ħajr lil Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien, imbierek Alla li jgħix għal dejjem. Imbierek Alla li jgħix għal dejjem. Imbierek Alla li jgħix għal dejjem u mbierka s-saltna tiegħu. U jikkastiga u jħenn, iwasslek sal-qabar fqih l-art. Imbagħad jerfek mill-akbar erda, m'hemm ħadd li jeħles minn idejh. Flimkien, imbierek Alla li jgħix għal dejjem. Meta b'qalbkom sħiħa u ruħkom kollha terġgħu lura għal għandu, u mbagħad hu jdur lejkom u ma jaħbix iżjed wiċċu minnkom, flimkien, imbierek Alla li jgħix għal dejjem. Ara x'għamel magħkom, faħruh b'kemm għandkom ħila u bierku l-Mulej il-ġust u faħru s-Sultan ta' dejjem, flimkien, imbierek Alla li jgħix għal dejjem. Infaħru jien fl-art l-eżilju tiegħi u nur il-qawwa u l-kobor tiegħu mill-ġens midneb. Erġgħu lura l-għandu midinbin u għamlu l-ġustizzja qudiemkom. Min jaf jilħaqkom u jħenx għalikom, flimkien, imbierek Alla li jgħix għal dejjem. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu, għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Il-Mulej magħkom, Dak ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, Mulej. Dak iż-żmien Ġesu u jgħallem lin-nies fit-tempju għalilhom: Iftħu għajnejkom mill-kittieba li jħobbu jduru mat-toroq bil-biesi twal, jixtiequ min iselmilhom fil-pjazzezz u fis-sinagogi joqogħdu fis-siġġijiet ta' quddiem u fil-postijiet ewlenin fil-pranzijiet. Iberbqu ġid ir-romol, imbagħad għall-wiċċ in-nies idumu ħafna jitolbu. Dawn jieħdu kundanna aktar ibsa. Kien qiegħed bis-swit it-teżor. Iħares u jara xi flus jitfgħu in-nies fit-teżor. Bosta onja bdew jitfgħu ħafna. Resqet waħda armla fqira u tefet biċtejn żgħar, jiġifieri xi ftit ċenteżmi. U sejjaħ id-dixxipli tiegħu u qalilhom: Tassew ngħidilkom li din l-armla fqira tefet iktar minn dawk kollha li tefgħu fit-teżor, għax dawk kollha tefgħu miż-żejjed tagħhom. Imma hi fil-faqar tagħha tefet kull ma kellha, dak kollu li kellha biex tgħix.
il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ħuti eżis, il-fiduċja hija l-aktar ħaġa importanti u essenzjali fir-relazzjoni tagħna ma' Alla. Fil-Vanġelu li għadna kemm smajna, naraw id-differenza bejn min jittama fih innifsu u min ipoġġi il-fidi tiegħu f'Alla. Ġesu huwa ċar f'dan il-Vanġelu u jgħid lin-nies biex joqogħdu attenti minn dak kollu li dawn in-nies jagħmluh biex jidhru għal wiċċ in-nies. L-importanti li jkollhom rikonoxxenza umana. L-importanti li jkunu popolari, kif qalilna fil-bidu tal-Vanġelu. Dawn in-nies li anki t-talb tagħhom mhux jagħmluh għax iridu joħolqu dijalogu ma' Alla, imma biex jidhru, imma biex jgħidu n-nies kemm jaf jitlob, kemm jitlob sabiħ. Ekku anki din tidher ukoll fl-offerti li dawn in-nies jagħmlu fit-teżor tat-Tempju. Dawn in-nies li bdew jitfgħu miż-żejjed tagħhom biex kulħadd jara kemm qegħdin jitfgħu, biex kulħadd jimpressjona ruħu bl-offerti kbar li huma kienu qegħdin jagħmlu. Hekk min-naħa l-oħra għandna din l-armla li titfa' ftit ċenteżmi. Min jaf forsi kemm kien hemm min tkaża għax tefat ftit ċenteżmi. Imma kif jgħidilna Ġesu din tefet kull ma kellha, il-kollox tagħha. U dan il-ġest jimpressjona bil-kbir lil Ġesu. U għalhekk ipoġġiha bħala eżempju ċar quddiem id-dixxipli tiegħu. Ili tpoġġi ħajjitha kollha u l-fiduċja kollha tagħha fil-mulej. Għaliex kienet konvinta li dak kollu li għandha anki il-ftit, ix-xejn li kellha biex ngħidu hekk, kien ġej mingħand il-mulej. Għaliex hu jipprovdi lil kulħadd mingħajr distinzjoni. U dan ħuti eżis huwa ġest kbir ta' umiltà, anke min-naħa tagħna, li narfu li dak kollu li aħna u dak kollu li għandna ġej kollu mill-mulej. U allura ejjew nistaqsu kemm lesti impoġġu ħajjitna kollha f'idejh, kemm lesti nirrikonoxxu jien l-ewwel wieħed li dak kollu li jien, li dak kollu li għandi ġej kollu minnu. U dan juri kemm jiena lest li nafda lil-mulej, kemm aħna lesti li jinduru lejh, kemm lesti li jinqattaw ħin miegħu. Għaliex u jista' jdawlilna il-ħajja kollha tagħna u jista' jdawwal id-deċiżjonijiet kollha tagħna. Aħna ħuti eżis li ħafna drabi norbtu qalbna ma' diversi affarijiet, imma rridu nkunu lesti li ninħelsu għaliex dan huwa t-taħriġ f'din il-virtù li tagħmilna bnedmin ħielsa, li aħna norbtu qalbna biss mal-mulej, kif kienu wkoll il-martri li qegħdin iċċelebraw wieħed minnhom illum, San Bonifazju, illi ħalla kollox biex imur u jxandar il-kelma ta' Alla u għal din il-kelma, għal din il-fidi kien lest illi jħalli ħajtu. Għaliex kellu fidi kbira fil-mulej. U għalhekk l-intenzjoni biex ngħidu hekk jew l-iskop prinċipali tagħhom ta' dawn in-nies kien illi jresqu in-nies lejn Ġesu, akkost illi jieħdu r-riskji fuq il-ħajja tagħhom. U din ħuti eżis ix-xhieda li aħna rridu nagħtu bil-ħajja tagħna, li bl-emil ta' ħajjitna
inkunu ta' eżempju għall-oħrajn biex huma jarfu li l-mulej fil-ħajja tagħhom mhux li nidher jien, mhux li nkun protagonist jien, imma li jidher il-mulej u jaħdem permezz tiegħi. Għaliex ir-relazzjoni li l-bniedem jibni mal-mulej tagħmel id-differenza kollha. U għalhekk nitolbuh il-mulej biex iħeġġeġ fina din ix-xewqa li aħna bħal din l-armla nintelqu f'idejn. Hekk f'dawn l-idejn kollha mħabba u narfu li mingħajru ħajjitna mi xejn għax hu mhux biss jagħtina imħabbtu imma wkoll jagħtina kollox, mhux biss dak li neħtieġu imma wkoll aktar. Aħna nfakru illum il-ħidma ta' San Bonifazju għax-xandir tal-Evanġelju fost il-ġnus tal-Ġermanja bil-ħeġġa kollha ta' Alla nitolbu biex il-kelma ta' Alla tixxandar sa truf l-art kollha ħalli kull bniedem jara s-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Iqaf mulej mal-membri kollha tal-Knisja tiegħek li jinsabu mġarbin mis-setat tal-ħażen. Ftakar fid-dbatija ta' ibnek Ġesu fuq is-salib u s-sagrifiċċju li joffrilek għas-salvazzjoni tad-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Saħħaħ il-fidi tal-ġnus li jgħixu fil-pajjiżi fejn San Bonifazju ħabbrek għax-xandir tal-Evanġelju biex illum ukoll jagħtu dik ix-xhieda tal-fidi ħajja li kienu jagħtu fl-imoddi. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Wassal il-bxara tajba tal-Evanġelju li l-ġnus kollha li għad ma jafux il-verità sħiħa tiegħek ħalli huma wkoll jissibħu magħna biex jagħtuk qima fl-ispirtu u l-verità. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Oħroġ il-ħutna mejtin kollha għad-dawl fejn inti tagħmmar u għatihom li jarawk wiċċ imbuċċ għal dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Għatina li nħabirku dejjem għall-glorja tiegħek u nħarsu l-fidi tagħna biex meta jasal il-waqt nirċivu minn għandek il-kuruna tal-glorja. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Dawwal il-qalb tagħna bid-dija ta' ibnek il-għażiż. Ħanżommu l-bot minna dlamijiet ta' dnub u jseħħilna naslu għad-dawl ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u ta' kun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla taħnina bla qis, birek l-offerta li qegħdin nagħmlulek u wettaqna fil-fidi l-istqar San Bonifazju sa xerred demmu għalija bi Kristu Sidna. Amen.
il-mulej ma'kom. u miegħek ukoll. Nerfaw lubna il-fuq, Nerfawhom lejn il-mulej. nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek il-ħajr. Għaliex San Bonifazju ħal martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-imejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-qawwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dajjef u s-saħħaħ minnu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk, flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u blajda ntennu lil-kobor tiegħek. Qaddis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewent mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk, nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasa, taħli d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' ratt il-ħajr taħli d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Biċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li neħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna li nalkoll nitolbu katrinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Immakulata u Malla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, San Bonifazju u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art.
ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru li minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Ħati s-slim u l-għaqda li inti trid fiha int li tgħix u s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla. Danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħin jindawk li ma mistiedna għall-ikla ta' dan il-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdej biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li ġedditna mulej bil-mister qaddisa, għamel insiru nixfu lil San Bonifazju fil-qawwa tal-għaġeb li wera sal-aħħar
biex jisqojna niksbu l-premju tas-sabar fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbierku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna u qafmana. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. Ħolġtu tiegħek frinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenerew kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-ferħ. Meta l-Anġlu Gabriel ħabbar il-Sidna Marija li kellha ssir Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina u li ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek ħfrinna d-nubietna ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenera weħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-ferħ, meta sitna Marija marret iż-żurutejn il-qariba tagħha, Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u l-addaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina u li ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek ħfrinna d-nubietna ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenera weħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tielet misteru meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u l-addaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, li kisma talb tagħna. Ġesu li tulet għalina wrid ikun bniedem bħalna. Ġesu tiegħek frinna d-nubitna ħarisna minn nar tal-infern. U l-ġenera rebbieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru meta sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-birom Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, li kisma talb tagħna. Ġesu li tulet għalina wrid ikun bniedem bħalna. Ġesu tiegħek frinna d-nubitna. Ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenera rebbieħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-aħħar misteru meta sitna Marija u San Ġusepp tilfu l-birom Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna liki smat tal-tana. Ġesu li tulet għalina u rrit ikun bnidem bħalna, u Ġesu tiegħek frinna d-nubitna. Ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erbeħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna nturufnati u li teva. Lilek li tnedu aħna li nikbu norqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mel-avukata tagħna, daw għallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Amen. Skont l-intenzjoni tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu missierna li inti fisma u wiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, il-kulli tritint kif fis-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għal-erbieħ tal-purgatorju, għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qajt talb tana. Kristu il-qatt talb tagħna. Missir eterna Alla. Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazzom Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om
Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, tori ta' David, itlob għalina, tori ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-mitimbin, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rosarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, henna lina, itlob għalina għaddisom malla, biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddeja tijak mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Diodata Pisani, itlob għalina, San Bonifazio, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U għal li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
tkun imbierek Alla, imbierek l-isem mqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb mqazza tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek għall-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Ġusepp Arus Kassissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb immexxi minn Patri Viktor Paul Farrugia. Il-lejla fis-6:30 tixxandar qudiesa mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Għada fis-solennità ta' Corpus Christi l-Arċisqof Charles Scicluna se jiċċelebra qudiesa mill-Katedral ta' San Pawl Mdina. Infakkar li tfal u l-ġenituri li it-tfal jistgħu segwu l-liturġija tal-ħadd fuq il-website bekids.mt fis-sezzjoni Liturġija tal-ħadd. Nawguralkom il-kumplament tal-għodwa tajba.